Insemmilkom u l-lum għanna likom edizzjoni speċjali ta' Antenni Suspettużi. Illum senatu titwila lejn il-poddati li kanna fl-aħħar staġun, imma, iktar importanti, illum irridu nħabrulkom li ġej staġun ieħor. Se jkollna iżjed poddati mal-awturi ta' żmienna. U għalhekk miegħi illum se tingħaqad Claire Azzopardi li dejjem tgħinni bir-riċerka. Claire hija dik li tagħmilni nidher iktar intelligenti meta nintervista l dawn l-awturi għaliex dejjem toħroġ blaqwa mistoqsijiet u temi li għanna nesploraw magħhom. Claire, ejja nżommu ma' tradizzjoni li dejjem nibdew fejn ninsabu, jiena ninsab Nairobi, inti fejn qiegħda? Jiena ninsab l-Olanda, Utrecht u qiegħda fil-kċina. U grazzi Karl, fem, jiena nagħmlek iktar intelligenti, fem daqsxejn iperbolika din. Inti l-persuna li tidher, ġifieri jiena biex inkun sinċira miegħek niddejjaq kieku nagħmelhom daw. Nidher nippreferi nkun minn wara l-kwinti, ħanajtek. Allura tim tajjeb jienu int. Le, naħseb u nitlu fija wkoll ftit dwar kif ippjanajna l-poddati u kollox. Dan għalija kien vjaġġ li fih jiena tallimt ħafna. U ħadd gost ħafna wkoll ħadd gost ħafna nagħmlu. Tallimt qabel xejn nagħmel podcast għax qatt ma kont għamilta qabel. Tallimt ħafna wkoll dwar l-awturi li jiena li l-in mill-iperbolizmu. Claire, inti l-awturi u l-letteratura huwa il-bread and butter tiegħek. Jiena kont rajt uħud mix-xogħlijiet, però kelli naqra ħafna aktar. U għalhekk tallimt ħafna wkoll għaliex ma kienux kollha awturi li kont naf jew li kont rajt. Allura kellna diskussjonijiet kbar jiena u inti fejn ħassejtni privileġġjat li qed nittrattaw da kollu u kważi lussu sabiħ li l-awturi l-letteratura tagħhom u l-letteratura Maltija. Għalija kif nimmaġina wkoll ftit għalik ukoll li anke li ma ngħix Malta huwa mod ukoll kif inżomm isu ħolqa jew xi tip ta' rabta lura ma' gżiritna u ma' dak li joħroġ minna u ma' xi ħaġa dak li joħroġ li huwa interessanti għalija, ġifieri interessani ferm dwar awturi oħra bħali u bħalek illi biex qed joħorġu x'qed jaħsbu xi ħaġa anki rari għalija li jien maqtuħ minn Malta. Inti kif kien għalik il-vjaġġ ta' Antenni Suspettużi, Claire? Karl, vjaġġ sabiħ ħafna. L-ewwel nett għax kelli l-opportunità li naħdem miegħek. Il-naħbib ħafna sifirna anke festivals flimkien, Karl, kif taf inti, imma inti ilek nieqes minn Malta, ħafna iktar minni, ġifieri, u allura ma tantx konna qed niltaqgħu jew naħdmu flimkien. Fil-passat ħdimna anke fuq xi xogħlijiet ta' tfal, u x'vera, Karl, u ma bisaħħa tal-pen issa din id-darba kolli nammetti li verament ħadd gost naħdem miegħek. Jiġifieri inti semmejt li nsiru nafu l-awturi, r-riċerka dwarhom u hekk hija ma l-ewwel qabel kollox li naħdmu flimkien. Apparti hekk ċertu awturi ħanajtek, Karl, vera li jiena nallem il-Malti u anke sabdejt id-dottorat u fil-letteratura, ġifieri ċertu kitbiet inkun nafhom forsi iktar minnek. Imma mhux kollha u ħafna drabi Karl naqraw u ninsew. Naħseb tiġri lilek ukoll din, ġifieri ċertu xogħlijiet kontili li qrajthom u mhux insejthom u kelli bżonn nerġa' naqrahom u nirrinfriska ftit il-memorja. Imma wkoll Karl naħseb tajjeb li nsemmu li sa mill-bidu bħala Kumitat tal-Pen konna għedna li ma nintervistawx lill-awturi stabiliti, mhux vera, u ma nintervistawx ħafna awturi ħanajdlek li jidhru jew li għandhom iktar opportunitajiet li jidhru. U fil-fatt l-awturi li għażilna u anke li qed nagħżlu, anke jekk mhux dejjem, għax tajjeb li ngħidu mhux kulħadd jaċċetta, ġifieri kellna numru ta' awturi oħrajn li ma tantx jidhru xtaqnihom jidhru u xorta għalulna le sewwa, imma qed nippruvaw nagħtu ċans nagħtu ftit vuċi jew pjattaforma sejħilha li trid lill-awturi li forsi ma tantx is-soltu narawhom jew nisimgħuhom ħanajtek. Dak huwa l-vjaġġ sabiħ dak li anke taqra lil dawn l-awturi għax forsi wkoll ma tantx inkunu qed naqrawhom il dawn l-awturi.
Eżatt, u dak kien l-ispirtu meta ddiskutejnija fil-Kumitat ta' Penn Malta, kemm jiena u kemm inti ninsabu fuq il-Kumitat u konna għedna tajjeb li nagħtu pjattaforma li tagħti vuċi lill-awturi b'xi mod tiffiċerjhom li ma nisimgħux bihom kuljum. U dik kienet naħseb mod ġeneriku, mod ġenerali ħafna l-ispirtu ta' dan il-podcast. Però ikolli ngħid bi kburija u b'umiltà wkoll b'ringrazzjament lejn is-semmija tagħna li l-vjaġġ dan il-vjaġġ mhuwiex biss aħna ringrazzjajna xulxin imma dan mhuwiex biss għall-ego tagħna għandna wkoll il-figuri xnuru għandna ċifri sbieħ immens, jiġifieri llum l-aħħar li ċċekkjajt kellna il fuq minn 2000 view, 2000 veduta ta' fuq il-YouTube biss, ġifieri nies li mhumiex bil-fors 2000 ruħ differenti, però nies li jfetħu il-poddati biss fuq il-YouTube, għax imbagħad għandna wkoll fuq Spotify u pjattaformi oħrajn. L-ewwel episodju li xandarna fid-29 ta' Wissu kien l-iktar wieħed li fil-fatt iġġenera veduti kien ma' Lara Kallejja li sissa ġenerat, għax jibqgħu jitlu jiċċekkjawhom dak ukoll parti mis-sabiħ tal-podcast li wieħed jista' jisimgħu jew jarah meta jrid. U Lara Kallejja fil-fatt bdiet with a bang b'450 view li għandha sissa. Segwit minn it-teenager Elizabeth Grek u kellna anka edizzjonijiet speċjali dwar Daphne li qiegħda fost l-ewwel 5 wkoll u kellna l-edizzjoni speċjali dwar Gaza li hija fil-numru 5 bħalissa fost l-iktar segwiti. Li huma ovvjament ċifri sbieħ li n-nies qegħdin nisegwuna u b'xi mod naħseb jivvendika l-għażla tal-awturi tas-suġġetti li t-temi li provajna nitrattaw. Fost it-temi kellna isu f'kull poddata dejjem tkellimna ma nafx jekk laqtek xi wieħed iktar minn oħrajn, Claire, pereżempju il-proċess pereżempju Karlu ir-ritwali. Ir-ritwali ta' kif jiktbu. Kellna awturi li pereżempju huma ħafna dixxiplinati li għandhom ritwal fiss ħafna fil-waqt li oħrajn u miżjed każwali jiktbu biżjed impulsività. U dejjem jien daw affarijiet interessawni ħafna li toħroġ daw id-dettalji żgħar ta' kif wieħed he goes about or she goes about il-kitba, l-editjar. Ma nafx laqtek xi wieħed iktar minn ieħor. Reċenzjonijiet. Di tar-ritwal sabiħ ta' kif tikteb għax hekk għadni niftakar minn semma jikteb fil-kċina u minn semma kif qed tajt intu ħafna iktar riġidu u jikteb pereżempju naf bil-lejl biss u fl-istudju tiegħu jew tagħha. Jien ngħid għalija Karl nikteb kull imkien anke f'kafetterija u fis-sens li jekk inkun fiha ħanajt hekk, jiġifieri mhix kwistjoni ta' muża x'in tiġi jew hekk ta' hija dixxilpina, hija huwa proċess, ċe proġett li jekk inti taħdem fuqu, tista' mbagħad taħdem fuqu kull imkien, jiġifieri jiena vera kapaċi nagħlaq dak kollu li hemm madwari u nikkonċentra biss fuq dik il-ħaġa li qed nagħmel bħal uħud mill-awturi li kellmuna. Kien hemm it-tema tal-editjar li semmit ħafna naħseb minn kull kittieb u kittieba, ħafna qalu li m'għandniex edituri u x'hekk ħafna qalulna li x-xogħol tagħhom qatt ma jiġi editjat. Jintbagħat il-ftit ħbieb kittieba imma ħadd mhu espert tal-editjar f'pajjiżna naħseb, jiġifieri l-kittieba sħabek ituk ftit feedback jew jeditjawlek ftit xogħolok imma daqshekk. Ħafna semmew ukoll in-nuqqas ta' riċensjonijiet u kemm hu diffiċli li gazzetta ġib riċensjoni li ġeneralment trid tqabbad inti l-ħbieb tiegħek forsi biex jiktbu r-riċensjoni fuq il-gazzetta. Dik kienet xi ħaġa oħra interessanti. Min fi żmienna Karl jiena niftakar li kien hemm riċensjonijiet joħorġulna f'kull nhar ta' ħatle fil-gazzetti pereżempju fil-Sunday Times. Ġifieri ma nafx din il-ħaġa għaliex m'għadix tiġri b'regolarità.
Però anki dawk Forsi kienu dejjem limitati u tista' tgħid ħafna minnhom kienu prevedibbli wkoll. Isu l-istess reviewer għandu ikollu idea tant fissa ta' kif iħares lejn l-affarijiet li kważi taf diġà naħseb ħarġet ukoll il-fatt li aħna pajjiż żgħir, aħna kollha nafu li xulxin u reċensjonijiet veri, kredibbli, autentiċi, tieħu ċerta gazz biex tiktibhom u tieħu ċerta deċiżjonijiet illi ħatamel ċerta dewwa. Kif rajna wkoll waqt li sviluppa dan il-podcast kien hemm anke żviluppi kompletament distakkati mhux relatati magħna, però rajna it-twelid ta' literary review anonima, kienet kontroversja fiha nnifisha, storja żgħira fost galassija ta' stejjer, imma li jagħtu prova ta' waħda mill-problemi li għandna fiċ-ċriki letterari Maltin. Però Claire, mhux biex inħammar lek wiċċek, però ukoll ħaġa li impressjonatni illi kemm il-awtur semma lilek. Semma lilek bħala ispirazzjoni, l-għajnuna fl-editjar li semmejt int, l-għajnuna fil-perfezzjonar tax-xogħlijiet li hija xi ħaġa sabiħa, organika, ħarġet mingħajr ma konna fajjin stess li ħarġet f'ħafna mill-programmi. Naħseb hija xi ħaġa li tajjeb anke nagħtu kredtu tagħha wkoll. Grazzi ħafna Karl. Ifhem hija xi ħaġa li nħobb nagħmel. Kif edna minkejja li m'iniex trejnjata ħanajtek fl-editjar, però korsijiet ħadd u naħseb l-editjar huwa għandu x'jaqsam ħafna mal-intwizzjoni wkoll u ma kemm taqra ma kemm taqra biex u tiftakar x'hemm miktub, x'ġie miktub, x'inhu klixé, x'mhuwiex, x'intqal diġà, x'ma ntqalx. Sewwa, u allura dawn huma kummenti li nista' ngħaddihom lil-kittieba oħra ħanajtek. Naħseb bħala wkoll bħala lettriċi jiena mentor ta' ħafna żgħażagħ biex ngħidlek, allura li hija issa saret ukoll normali li naqra xogħlijiet ta' żgħażagħ li jibatuli poeżiji u l-kitbiet tagħhom u nagħtihom il-feedback. Tajjeb Karl ngħidu li minkejja li qed ngħidu fuq ir-reċensjonijiet u li kulħadd ifaħħar dejjem u li kulħadd jibża, però tajjeb li ngħid li meta jien nagħti il-feedback m'iniex qed nagħti l-prosit lil dak li jkun sewwa u dak li jkun ukoll mhux qed jistenna ħafna prosit, jiġifieri ara ma naħsbux li l-Maltin kollha jew l-kittieba kollha jridu l-prosit, anzi. Anke jien meta nibgħat il-kitbiet tiegħi lil xi ħadd, ġiek ikun nibgħathom lilek Karl ngħidlek l-ħaġa ngħidlek tgħidlix prosit, għajdli fejn nista' nimprovja. U naħseb f'dan l-ispirtu tal-kittieba li intervistajna f'daw il-poddati wkoll kienu qed jgħidu li jiddispjaċihom li m'hemmx riċensjonijiet jew li m'hemmx feedback fis-sens li jiddispjaċihom li m'hemmx xi ħadd jgħidilhom kif jistgħu jtejbu il-kitba tagħhom. Assolutament. Ġbek ħadd gost bil-prosit, okej, ma naħsibx li rridu l-prosit biss, ta' naħseb konxi ħafna tal-fatt li rridu nitjiebu. Jien naħseb il-goalpost huwa pjuttost bil-maqlub, mhux il-goalpost, is-sors tal-kritika jekk xejn huwa lejn il-kritiċi li m'għandniex biżejjed. Naħseb tieħu ċerta stamina u ċerta deċiżjoni li se jkollok tagħmel ftit edewwa, però naħseb jiżjed f'moħħna li jkun iżjed kritiċi pubbliċi għax inti tagħmel ħafna xogħol minn wara l-kwinti, reviewers li jagħtu rivisti onesti ta' kif jħarsu lej ix-xogħlijiet. Naħseb dik dak l-aċċ li għandna fil-verità naħseb ħareġ mod konsistenti minn awtur wara ieħor jixtiequ li jkun hemm iżjed minn dik. Naħseb Karl tajjeb li nsemmu wkoll intervistajna numru ta' kittieba li kienu finalisti fil-Premju Letterarju u ħut minnhom ukoll rebħu bħal Rita Saliba li rebħet fil-kategorija tan-novelli u Lauren Vella li rebħet fil-kategorija tal-romanzi. Hekk. Ekku. U kellna wkoll anka finalisti oħrajn li kienu fost il-finalisti li naħseb tawna mix sabiħa anka fost il-finalisti il-varjetà ta' il-kitbiet, l-awturi, il-mod kif ħarsu lej il-kitba, lej il-ħajja, naħseb dika pjuttost buri biha wkoll. Claire, komment fuq l-isem
tal-podcast. Aħna antenni Mela. suspettużi kien kważi jiena u ħriġna konna din niċċetjaw fuq il-WhatsApp tal-Kumitat tal-Pen biex nippruvaw nibrainstormjaw ftit biex ħanoħorġu. U kellna żewġ semmija li nsertaw kienu wkoll mistiedna fuq il-podcast li fil-kummenti li ħallewna fuq is-social media qataw minn fejn ħadna l-isem. Kellna l-poddata fil-poddata ma' Kid Borg konna tajna ħjiel li ħadnieh minn poeżija ta' Mario Zoppardi, però kien Matthew Xkembri l-ewwel wieħed li qata li ħadnieh mill-poeżija Orbita 12. F'kumment li ħallilna fuq il-YouTube. U hawnhekk infakkar is-semja tagħna ħallulna iktar kummenti, iktar feedback x'tixtiequ lil min tixtiequna nintervistaw, x'oġobkom u x'moġobkomx. Wara daħal awtur ieħor Jean Paul Borg, it-tieni wieħed li wkoll kellna poddata importanti ħafna miegħu dwar il-Palestina u l-kodba li traduċew jitrattaw il-Palestina u oħrajn. U kien ħallina fuq il-Facebook bir-risposta tiegħu. Insomma, Orbita 12 hija fil-fatt il-poeżija ta' Mario Zoppardi minn fejn ħadna l-isem ta' dan il-podcast. U Claire, inti forsi tista' taqra ħinna ma qabel ma taqra ukoll tajt ftit il-verżjoni tiegħek ta' kif wasalna l dan l-isem. Iva, dan huwa l-ktieb fil-fatt analiżi 70 li fiehem il-poeżija ta' Mario Zoppardi. Naħseb dak iż-żmien Karl ifhem jara it-tnejn li aħna fans ta' Mario Zoppardi, inti iktar minni żgur u isek kont diġà tħares lejn poeżiji tiegħu biex tara minn fejn nistgħu nieħdu l-isem. Inti ħriġt b'Orbita 12 li fil-fatt hija il-titlu ta' din poeżija. Mbagħad meta mort biex infittxa ftit għax da kif dejjem ngħidu ninsew x'ikun hemm fihom il-poeżiji. L-ewwel vers għandu antenni suspettużi u speċi ta' il-fatt hekk li hemm antenni, il-fatt anke suspettużi. Insomma ma nafx hekk der li joqgħod għal daw il-poddati. Fil-fatt Claire niftakar jien stess ngħid jekk iridu nħawdu n-nies insemmu Orbita 12. U inti mort taqra Orbita 12 u oġbok iżjed il-vers, l-ewwel vers fil-verità mill-ewwel vers, parti mill-ewwel vers, ekku. Li mill-ewwel bil-nadwaru huwa isem ġenjali. Kif qed jiena bunur nindikjara li Mario mhux biss joġobni bħala awtur, Mario kien figura importantissima f'ħajti u naflu ħafna. Kien il-missier intellettwali tiegħi jekk tittejtek li nikteb u noħroġ anke wħud mill-ewwel kitbiet tiegħi. Claire, taqrana l-poeżija? Orbita 12 ta' Mario Zoppardi. Il-fuq mill-labirint ta' antenni suspettużi jinfdu li kustat John Bengel ikħal. Il-fuq mit-tiċlis ta' masturbazzjoni triet femiet tal-ġenn. Il-fuq mill-karba fgata torgazmu mekkanizzat, il-fuq mill-ola koppla mqazza fġieħ Vanġeli morda, il-fuq ftitira mistika maqtuħ waħdi. Fl-ispazju tar-raba dimensjoni. Astronauta verġni mill-ħsieb u l-elt, miġbut minn tubu ġdid ta' twemmin ġdid. Kull pass ħafif li nagħti ibedni il-fuq f'orbita miegħi innifsi. Hawn fuq ma jaslux it-tnaba ritwali li felħu jnixfuni skeletru mitruħ. Hawn fuq kollox ħiemet u trasparenti u jekk hemm Alla se nsibu f'tarf it-tubu ipejjeb il-misteri. L-aħħar vers leġendarju, Ekku ta' Mario Zoppardi. Claire, grazzi tal-li rajtilna dik. Nħarsu l-qoddim, aħna kif edna l-iktar ħaġa importanti bħalissa huwa li nħabbru li għandna staġun ġdid qoddimna. Ħanibdew poddati ġodda, għandna lista twila ta' awturi diġà konfermati li għal staġun ġdid ta' poddati u inti diġà bdejt taħdem sew fuq ir-riċerka. X'tista' tgħid lis-semmija tagħna li għandna nistennew mill-awturi li se jkollna magħna dalwaqt? Iva, Karl, mhux ħansemmu l-awturi kollha ma diġà għandna numru fil-fatt ta' awturi li jaċċettaw. U bdejna nista' nsemmu tlieta, Karl.
L-ewwel Mela tlieta le? li diġà bdejt naħdem fuqhom għandna lil Davinia Hamilton, lil John Aquilina, u insejt Karl bħalissa. Luke Saidon kien Luke Saidon, it-telet wieħed li diġà diskutejna sew. Ekku, fil-fatt huma kollha wkoll awturi li ma tantx narawhom jiġifieri fuq vera jitkellmu ħanajtek fuq il-kitba tagħhom u fuq kif jikdbu, eċetera, eċetera. Iva. U għandna ħafna oħrajn ukoll li konfermaw li se jiġu fuq il-podcast tagħna, ġifieri għandna staġun tista' tgħid diġà mimli bin-nies li konfermawna li jistgħu jiġu. Naħseb nistgħu nagħlquha għallum ħalli nkomplu mmorru lura nkomplu nippjanaw il-poddati li għandna qudiemna, però grazzi lilek Claire, grazzi tal-li tgħinni ta' kull ġimgħa. Grazzi li segwaċi tagħna, komplu qraw, komplu iktbu u fuq kollox komplu segwuna fuq is-social media u nkitbu fuq l-istazzjon tagħna tal-YouTube ħalli tirċievu kull episodju ġdid malli joħroġ. Niltaqgħu nhar it-tlieta li ġej.